Meta tħares lejn id-diżabilità tiegħek bħala sfida daqs kull sfida oħra tilħaq il-milja tiegħek fil-ħajja għax minkejja li tlift il-vista ta' 13-il sena jien ma qtajtx qalbi. Hekk qal id-deputat nazzjonalista Kevin Kutajjar fl-ewwel diskors tiegħu fil-Parlament wara li tnejn ħal-ġurament bħala membru parlamentari ġdid. U rrepeta ringrazzjament tiegħu lill-Parlament għal merħba li tawh f'dawn il-jiem iżda wkoll il-lawċin u l-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li esprimew fiduċja fih. Jiena nemmen li d-diżabilità hija mhijiex traġedja kif ħafna drabi forsi aħna bħala bnedmin nistgħu nirraġunaw, imma li d-diżabilità hija sfida bħal bqija tal-isfidi l-oħrajn tal-ħajja li trid tinqeleb. Il-mument li tibda tħares lejn id-diżabilità bħala sfida u mhux bħala traċedja hemmhekk ikun il-mument fejn id-diżabilità l-ħajja tal-persuna b'diżabilità issir ħajja eċitanti, ħajja entużjażmanti, għaliex inti hemmhekk tibda tistinka biex dik l-isfida telibha. Kevin Kutajjar kompla li b'sodisfazzjon jinnota kif issa anke l-Parlament għażel li miegħu jilqa' l-isfida tal-persuni b'diżabilità qal li se jagħmel ħiltu kollha biex fl-iqsar żmien possibbli tiġi superata tranzizzjoni ħalli l-isfidi tad-diżabilità jintlaqgħu fil-Parlament. U apprezzajt ħafna il-fatt illi din l-isfida jidher illi aċċetta li joħodha anke dan il-Parlament. Hija xi ħaġa mhux għax jiena, imma jiena bħala persuna b'diżabilità naħseb illi hija xi ħaġa tibgħat messaġġ verament pożittiv għall persuni b'diżabilità. Għaliex il-fatt li hawn il-preżenza ta' xi ħadd bħali persuna b'diżabilità u ġew hija naturalment anke sfida għas-sistema li bija taħdem jew mdorri jaħdem bija l-Parlament. Id-deputat nazzjonalista qal li f'dan l-ewwel messaġġ tiegħu ġab miegħu żewġ qarbiet partikolari li jiltaqa' magħhom ta' kuljum. Spjega li osserva b'afsa ta' qalb li l-awċin qed ikunu kostretti jitilqu minn Għawdex biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tal-ħajja. Dan aktar u aktar meta l-amministrazzjoni preżenti mhix kapaċi tara fl-isfidi tal-lum u għalhekk Għawdex qed tiżvojta mill-ġenerazzjoni żagħżugħa. Barra minn hekk pajjiżna għadu sal-lum ikarkar lura fl-aċċessibilità f'kull sens tagħha li tgħin lil persuni b'diżabilità fil-pajjiż kollu jgħix ħajja l-aktar normali possibbli. Kevin Kutajjar appella lill-Parlament biex jagħti każ dawn iż-żewġ qarbiet għax joltu żewġ setturi kbar fis-soċjetà Maltija. Kompla li jekk kemm idum fil-Parlament jirnexxielu jeleb dawn iż-żewġ qarbiet ikun irnexxa fil-ħidma politika tiegħu. Tembi li reġa' ringrazzja lil kull Malti u Għawċi li wrew l-appoġġ tagħhom miegħu ħalli jeleb din l-isfida u jidħol fil-Parlament filwaqt li jagħmel l-almu tiegħu mill-aħjar li jista'.